Flima punt allura d-deċidejt li il-partiġanis ma bħdux jottalik. Kien hemm watershed moment, jew speċjal biż-żmien, ġis til-fet, il-maġija. Ma kienx ma kienx għat għal-fejt kompleti ġielet. Na, għanajdek. I mean, int għandek l-oppożizzjoni. L-oppożizzjoni 2013, sorry. Għadem bl-istess tim, bl-istess kollox, ħieġa għal-fakken elezzjoni oħra sena djela. Bl-istess tim. Għamil il-Manchester bidlu l-coach d-ġimma, għamil ma m'għamil nix interessat fil-bidlu, nismu xom jitkallmu, ma ta' kwerna l-għotef fil-għoda. Because they want to win. Daħt għandek għanna fucking Beppe, you know, it's like a xebba antikali. Fimt, li ma mux għet jikonvinċi, għax daw tilfu, man, daw tilfu, fucking berbajna, 36 għet, minn tix għet jikonvinċini jessa, u tajt, jismu, uj, daw għad għazet Ronaldo, jena, għanna mux bladi Beppe, għanna fanna għadami, għad jiprofa da konvinċini, tajt, le, betta, t-tkallim, għet t-tfewa, man, minn tix, minn riħata ħara ħirġa maħalek, minn ix għet nemnek, team fucking ġdijt, army, jibda, minn ġdijt. U għalfej ta' sepplim, mux għet t-tieħde dik il-deċizjoni. Għax, fakken uħobbu s-sġu, man, you know, it's like, għalla, da' għabdu. Ma' jgħarra, t-ma' per-reżmi, billi tħobb s-sġu, ma' jfissirx li ma' maħat li jistajaj, li għisma' bro, dabbar. Imma n-nis t-tkun, n-nis trit id-dabballom rasom, daw, n-nis edha, jo trit id-dabballom rasom, għax il-parti transfers ta' firri, ta' n-nisa għanna bej ta' għadhom ta' Adrian Dali, jgħu għandak n-nista' Bernard għanna Grek. Sa' inti tiġa, la' memx oppożizzjoni, gvern jibqa' għanna dallam nieħru għaluf u jibqa' miex għala ponta ma'alla men pal-firma tiegħek. Alright, heading fucking north with his fucking għala flagship u luħ miftuħin. U nies jgħidu lek viva Bobby B, jista' jkun hemm Joseph, jista' jkun jista' jitlaq Bobby għandna ċensu għadha kollha as long as it goes like that. That is the fucking thing. And there's no opposition. And that is the fucking problem. Però eżodu hemm armi ta' voti kellhom. Jiġri n-nies qishom qed jgħidulhom li jisma' m'aħniex nafdawkom. Jiġri iċ-ċittadin l-elettorat dal-messaġġ qed jgħaddihulhom li hemm problema bil-Partit Nazzjonali li ma jikkonvinċix l-affarijiet kollha li qed tgħid inti. Imma minn kejja da xorta jishom ossifikaw lo. Xorta jishom weħlu hekk bħal rafat. Għal min qed tgħid imma. Għal dawn l-uħud it-tellifa bħal Beppe, eċetera. Yes, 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 jibqa' hemm daw għandna sa ġew vvizzjati, daw min naf hekk għandna Beppe speċjali jerġa' jsir avukat ta' 5 lira biex jagħmlek fucking karta tal-avukat. It's an addiction. You know, it's like, għattin sammenilu, I'm xieħax naħpalu. But it's an addiction, you know? An addiction to what? An addiction to popularity, an addiction to, you know, rajtu makondra taw, the bitches will tell, PAC or whatever it is, man, it's like, għanna, okay, għandak bnida wa għanna fuq korruzzjoni, bladi, għandak li horja għatjajru, it's like, it became personal, man, you know, it's like, other people want to see this fucking coliseum of stupidity. Bejt nejmin nis li wieħed ħexa li oħra għala ħexa wkoll. Alright, ma sasamil il-kapital għandna qabel ma danx, it's like and everybody is using a fucking sickness like fuck man, you know, it's like let's escape għandna. U tista' tkun atroċi dan li qed ngħid ta'. Ma jes ja għala ġili għal madon iċempi li xaħat. Li jent manna għala kellek iġibla għal madon 500 għana ġej. Fim, oh man, jent marita, għalet manna, għana għamata kollha għana batterija, skużani. Sak, you use Fine. Yes, sensationalismu, you know? I don't believe in this motherfuckers, man. I don't believe them, period. Wow, għana nispiċajta r-runu malla għara dal-podcast jintaġi. I mean, għana, but the thing is, I don't fucking believe them, man. I do not have trust. I do not fucking believe a word that they utter from their mouths. That's why I became a fucking dog. Because I go... And I fucking move on. Ġviri soluzzjoni għalik bħala. Ija li mux tipprova tbiddel is-sistema ma li s-sistema jsir independenti totalment. Prova missierek għanna, you know, it's like għanna, missierek fucking minn dal-ostjan. Konfront li kellimi għaw xara bank ma kienx biex u weġġa għal kemma għanna ħarġ kolla attakka fuq. Ma kienet
salf ġiħalla men kellek fucking program li konta għannan inġieli tfalti għi ħarsu għadan il-fucking television tijak biex jitalmu id-dar ta' fucking il-kudja kien jispiega kellu ċerta fucking valur men ma taħħali xaqqadna ma bladi Simon men you know sa' what the fuck men salf taħli xina għanna ma fucking xaħad li kull ma jaffiet għal ġol ħajt għal ikka bizzab għandu muni sema għal ġol ħajt min bladi tiġiġu juħar salvu kellu ħaqqad na, you know, iktar intellett minn daw l-imbarazz kollu, you know? Fil-fatt, ma nafx għatkini għetsaċ kongruenti ma l-grupp. Għettifim xet najt, mux kustjoni ta' għanna u għet, you know, stajka għanna korruzzjoni, man, you know, 25 years, għanna il-label ma kellomx wahda pal Daphne, għalleh fil-la, għalleh fil-la. Ma kellomx wahda pala, prova Glenn Bedingfield, għallu falla, jiso fucking donut, ma. Prova. Ma għat ma kellom xaħat li jinstiga il-korruzzjoni. Nasja l-isti kellom fucking korruzzjoni. Jinvestiga l-korruzzjoni. Jinstiga għam differenza kbira? Jinstiga najdek jena għamlu korruzzjoni. Jinvestiga, oh, għalla ta' korruzzjoni. Di korruzzjoni jistofna. Nasja fetni korrompik il-mot. Ma da' xorbu kollu.